Madux jippreferi l-dik. Dan Lawrence, attur. F'Sali Pittoroq jaħdem il-parti ta' pedofolu. In-nies ma tagħmilx differenza bejn Lawrence u l-attur. U fit-triq jajruh u jagħmlu għalih. Fuq iġew u jgħiduli isma' r-raġel tiegħi jrid isibek ta' biex idik daqqa ta' polmi u ħaġek, mela. Tiltaqgħu ma' Lawrence f'Xarabank nhar il-ġimgħa. Xarabank li se jiddiskuti r-reġistru ta' persuni mixlija b'reati sesswali. Madux jippreferi l-dik. Dan Lawrence, attur. F'Sali Pittoroq jaħdem il-parti ta' pedofolu. In-nies ma tagħmilx differenza bejn Lawrence u l-attur. U fit-triq jajruh u jagħmlu għalih. Fuq iġew u jgħiduli isma' r-raġel tiegħi jrid isibek ta' biex idik daqqa ta' polmi u ħaġek, mela. Tiltaqgħu ma' Lawrence f'Xarabank ta' għada l-ġimgħa. Xarabank li se jiddiskuti r-reġistru ta' persuni mixlija b'reati sesswali. Madux jippreferi l-dik. Dan Lawrence, attur. F'Sali Pittoroq jaħdem il-parti ta' pedofolu. In-nies ma tagħmilx differenza bejn Lawrence u l-attur. U fit-triq jajruh u jagħmlu għalih. Fuq iġew u jgħiduli isma' r-raġel tiegħi jrid isibek ta' biex idik daqqa ta' polmi u ħaġek, mela. Tiltaqgħu ma' Lawrence f'Xarabank tal-lejla. Xarabank li se jiddiskuti r-reġistru ta' persuni mixlija b'reati sesswali.